Il-konnettività, benefiċċji fiskali, il-prodott, il-marketing u r-riżorsi umani dawn huma l-prijoritajiet li fuqhom għandu jaħdem il-Gvern meta jfassal il-baġit tas-sena d-dieħla, prijoritajiet li ġew elenkati f'dokumenti mħejji mill-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu. Fid-dokument tissema fost l-oħrajn il-proposta li jressaq il-Partit Nazzjonalista ftit tal-ġimgħat ilu biex jibda jitħaddem mezz bl-ajru illi jgħaqqad iż-żewġ gżejjer. Il-GTA temmen li dan il-mezz għandu jkun ajruplan żgħir illi jġorr 20 persuna u li jinżel f'għawdex fuq airstrip ta' 800 metru. Fejn tidħol il-konnettività bil-baħar, il-GTA qed tipproponi roħs fil-prezz tal-Gozo Channel għax-xhur tax-xitwa u vapur separati li jkun jista' jġorr biss il-merkanzija. Dan apparti li jerġa' jissemma l-bżonn li l-Gżira Awċija tibda tilqa' il-cruise liners, xi ħaġa li dwarha wkoll tkellem il-Partit Nazzjonalista fil-proposti tiegħu. Il-GTA qed tenfasizza wkoll il-bżonn li jinħolqu niċeċ turistiċi ġodda u jkun hemm marketing aktar b'saħħtu. Id-dokumenti li ħareġ mill-operaturi tat-turiżmu f'Għawdex jipproponi fost l-oħrajn tnaqqis fil-VAT għal ċertu servizzi u avvenimenti, tneħħija ta' ċertu liċenzji tal-MTA, l-introduzzjoni ta' skemi ta' taħriġ għal ħaddiema, l-iżvilupp ta' park ta' divertiment u t-tisħiħ tal-master plan għas-settur tad-diving.